Għat ma' Joe Farrugia, id-direttur ġenerali tal-MEA Malta Employers Association. Insellim lek? Insellim lek. Nixtieq ir-reazzjoni tiegħek għal dak illi tħabbar illum. Deficit zero u għandna surplus għal ewwel darba wara ħafna snin. Bla dubju, l-indikazzjonijiet makroekonomiċi tal-ekonomija huma tajbin għax iskabbir qiegħed hemm, il-qatt huwa rekord li huwa baxx u anki il-qada fiskali tiebet sostanzjalment. L-importanti hu li din tkun sostenibbli. U li rrid ngħid hawnhekk li anki meta aħna bħala MEA nikkritikaw pereżempju il-fatt illi qed ikun hemm żieda fl-impjiegi fis-settur pubbliku nagħmlu hekk għaliex l-impjiegi fis-settur privat qegħdin hemm vol mhux kwestjoni li hemm ħafna nies jirreġistraw għax-xogħol u allura hemm bżonn li nsibulhom fejn jaħdmu. L-opportunitajiet fis-settur privat qegħdin hemm u l-importanti hu illi kemm jista' jkun ikollna aktar nies illi jipparteċipaw fis-settur privat għax inkella li jiġri hu illi jekk ikollok is-settur pubbliku li jassorbi mir-riżors uman tal-pajjiż, allura għalhekk bekk ikun hemm żieda fil-ħaddiema barranin. Però il-fatt li d-deficit naqas dan il-mod, aħna anke meta għamilna il-memorandum lill-partiti politiċi qabel l-aħħar elezzjoni, il-main target li proponejnilhom kienu itteqiljaw id-deficit u d-dejn nazzjonali. Malta ilu ma jkollha balance budget snin twal kif issemma fil-programm u nawguraw illi din is-sitwazzjoni tkun sostnuta fis-snin li ġejjin. Kellna wkoll ma nistax ma nsaqsix lilek din dwarha, kellna iż-żgħażagħ fuq ir-reġistru tal-nies ifittxu xogħol pereżempju li naqsu b'3 kwarti, kellek nies b'diżabilità li qegħdin jirreġistraw li naqsu b'40%. Daw l-iżviluppi intom x'inhi r-reazzjoni tagħkom bħala MEA? Kif qed l-ekonomija rnexxiela iżżid l-impjiegi. Ħafna kumpaniji llum il-problema tagħhom hi biex isibu n-nies. Dan u mhux f'qasam wieħed, imma f'diversi setturi. Issa kien hemm element ta' suċċess ukoll bl-Active Labour Market Policy fis-sens illi kien hemm inċentivi biex aktar nies joħorġu jaħdmu. Qed naraw llum illi anki miktar nisa illi ħarġu jagħmlu l-parteċipazzjoni ta' nisa matul is-snin żdiedet ħafna. U din hija trend illi tkompli l-qudiem. Però l-importanti mhux li aktar nies joħorġu jaħdmu, imma importanti wkoll illi l-employers jibqgħu jiġġeneraw ix-xogħlijiet għal dawn in-nies. Alright, riżultat bħal dan, deficit zero, forsi tista' tweġibni inti iżid il-kredibilità, ġifieri n-nies aktar issa jitħajru jinvestu f'pajjiżna, jitħajru jinvestu Maltina u Malta stess. Xi tfisser dan ir-riżultat tal-kredibilità ta' min irid jinvesti? Il-qagħda fiskali tal-gvernijiet hija importanti immens. Ma ninsewx li pajjiżi oħra kellhom kriżijiet kbar għaliex kellhom deficit u djun ħafna iktar għoljin minn tagħna. Mhux biss il-każ estrem tal-Greċja, imma anke jekk wieħed ħares lejn l-Italja, Spanja, l-Irlanda, vuol dire ekonomiji illi huma avvanzati ħafna iktar minn tagħna forsi, però meta spiċċaw f'sitwazzjoni illi l-infiq tal-gvern ma kienx sostenibbli, kellhom problemi kbar. U għalhekk tajjeb illi l-gvern jaspira u jieħu miżuri sabiex inaqqas id-deficit u l-aħbar illi deficit huwa llum għandna balance budget u potenzjalment ikollna surplus budget il-qudiem u hija aħbar tajba.